Għandi miegħi l-Kane Side, Kane ġej mill-Responsible Gaming u niddiskutu ħafna suġġetti interessanti. U jiena minn hemmhekk inkun naf anke xi tkunu qegħdin u l-ilmenti jew inkella suġġerimenti li taddulna intom permezz tal-paġina tagħna ta' Facebook. Palma kellna l-aħħar li kien qiegħed magħna Kane fil-verità irċevejna messaġġ mill-Awstralja 15 ilu. Kif aħna Kane? Nsab tajjeb fil-waqt li nsallimlek, Angela, nsallem lit-telespettaturi kollha li jkunu qegħdin isegwuna. Jiena nirringrazzjak tal-qiegħed magħna u tal-li tagħżel anki l-programm Niskata biex darba kultant tiġi u taqsam l-arfin tagħkom magħna bħala anki fondazzjoni, għax intom fondazzjoni tal-lob responsabbli, però jiena llum nixtieq nifoka ftit fuq dawn in-nies li ħansejħilhom hekk il-vittmi. Jiena ma nafx issejħulhom intom fil-verità lil dawn il-persuni. Dawn huma persuni li sfortunatament ibatu minn vizzju, dan huwa l-vizzju tal-lob. Imma fil-verità li ikollhom bżonn lajnuna u lajnuna qegħdin vittmi wkoll għaliex forsi ma jkunux jafu how to go about it allura l-vizzju jisu jkollhom jew jirkibhom. Ekku, nixtieq nagħmilha ċara li l-vittmi mhumiex huma biss il-persuni li jkunu għaddejjin mill-vizzju, imma wkoll il-persuni tal-madwar, il-maħbubin tagħhom. Nixtieq nibda, Angela, billi nsemmi daqsxejn sinjali li persuna li tkun għaddejja mill-vizzju tal-lob turi u importanti li l-persuni tal-madwar iżommu daqsxejn għajnejhom miftuħin x'inhuma dawn is-sinjali. Normalment dawn ikunu sinjali li jwasslu għal problemi finanzjarji bankarji. Mela, persuna tkun qed bil-vizzju normalment tobsor li per eżempju jkollha ammont ta' flus aktar il-bank, meta fil-fatt ma jkollix. Ikollha ħafna cards tal-bank li fuqhom ikollha ftit flus. Ikollha problema bid-dejn. Sfortunatament tibda tirċievi SMS, telefonati ta' persuni li jkunu qegħdin jiġru wara din il-persuna vizzjata biex trott il-flus lura. Imma allura dawn il-persuni li jkollhom dan il-vizzi u jkunu qed jilagħbu jonfqu ħafna flus. Xtejt li għalihom għaliex jekk jkollhom dawn l-affarijiet qishom kollha ġejjin jew jisparaw lehom bħal ħafna cards imma dawn il-cards forsi jkunu bla flus, kontijiet allura nies ikunu qed jiġru warahom. Żgur mhux se juru lin-nies ta' madwarhom bis-sitwazzjoni li jinsabu fiha. Ekku, normalment kif ngħidu iżommu kollox għalihom. Imma kif jgħid il-Malti il-ġarra ġejja u sejra fl-aħħar tinkiser. U l-affarijiet sfortunatament isiru evidenti meta il-persuna tiġi dara mal-ħajt jew inkella tmiss il-qiegħ. Jiġifieri tibda milli tirċievi l-paga fix-xahar tonfoqha fil-lob flok fl-affarijiet essenzjali li tkun tista' tħallas għal ulieda għall-familta. Sfortunatament dawn il-problemi finanzjarji jibdew waslu ukoll għal problemi oħrajn. Problemi oħrajn fil-familja. Nisimgħu b'każijiet fejn il-persuna sfortunatament tinġibdilha l-attenzjoni u ma tkunx tittaf. Issir violenti. Problema twassal għal problema tal-vjolenza domestika. Jiġifieri dawn huma kollha stejjer persuni li għandhom bżonn għajnuna. Dejjem nirrepeti li persuna tagħmel l-aktar żewġ passi importanti li tifhem li hi għandha problema u li tifhem ukoll li għandha bżonn għajnuna. U llum il-ġurnata, grazzi wkoll għall-Fondazzjoni Lob Responsabbli, l-għajnuna qiegħda hemm u aħna l-għajnuna nagħtuha kif nistgħu. Ma t-telespettaturi tagħna x'għandhom jagħmlu biex anki iżjed mill-persuna li vvizzjat in-nies tal-madwar biex ikunu jistgħu jagħmlu jew intom ituhom helping hand, speċi ta' kif se jiġġebdu biex jilħqukom lilkom. Normalment il-persuni tal-madwar li vvizzjat iħossuhom imdejqin. Jiena naħseb dawk iġibu iżjed peace mill-oħrajn. Hawnhekk qegħdin naraw anki
promo wara anki bil-free phone number u b'kollu. Ekku. Li persuna tal-madwar tħossa ħatja li t-tortijaj, per eżempju, li l-partner tijaj beda jilab, jew it-tortijaj li ninsabu fi problemi finanzjarji, barra sens taħtija dwejja kbar. Din hija normalità, jiġifieri hija normali li persuna tal-madwar tħossa. Aħna qed nitkellmu fuq persuni ta' madwar li huma maturi, għax imbagħad ma ninsewx għandek it-tfal. Jekk hemm xi telespettaturi jixtiequ jitkellmu magħna tistgħu tibqgħu anonimi anki jekk għaddejtu jew għaddejjin minn sitwazzjoni bħal din għaliex tiskanta telefonata bħalma kellna dak il-messaġġ minn telespettatur. Tagħmel ħafna ġid. ċemplunna 2788870 jekk tixtiequ taqsmu l-esperjenza tagħkom magħna jew addirittura għaddejjin minn xi sitwazzjoni bħalissa. Ta' dan ngħidulkom grazzi. Angela, inti semmejt it-tfal. It-tfal ukoll jgħaddu mill-istess sintomi ta' adult, ġifieri t-tfal ikunu mdejqin bis-sitwazzjoni tal-ġenituri tagħhom. Ekku. U sfortunatament ukoll problema twassal għall-oħra. Li jista' jagħti l-każ li tfal jibdew jonqsu mill-attendenza fl-iskola, jibdew jinqataw għalihom, il-ħajja soċjali tagħhom jibdew jaqtgħuha. Jiena nħeġġeġ lil persuni adulti tal-madwar li vvizzjat biex jużaw is-servizzi ta' għajnuna tagħna tal-fondazzjoni. Iċċemplu fuq il-1777 dan huwa free phone. Tistaw iżommu l-anonimità assoluta tagħkom u aħna ħanżommu l-konfidenzjalità tagħna. ċemplu nisimgħu l-istejjer tagħkom u ngħinukom kif nistgħu. Barra minn hekk, Angela, nixtieq nagħmel punt importanti ħafna li għadna kemm għamilna daqsxejn ta' revamp fil-website tagħna, nedejna website ġdida taħt l-istess indirizz biex ma nħawdux lin-nies www.rgf.org.mt. Għamilna website aktar user-friendly online biex inkunu aktar qrib is-soċjetà hemm barra. Imma fl-istess ħin żammejna il-faċilità taċ-chatline. Bottom right hand corner hemm dik l-icon ħamra tistgħu tafsu fuqha u titkellmu flok bit-telefon tiċċettjaw mal-istaff imħarreġ tal-fondazzjoni. Barra mill-website ġdida nixtieq ukoll insemmi il-rikjesti ta' esklużjoni, dejjem nirrepeti, persuna tista' iċċempel fuq il-1777, titkellem mal-istaff tagħna, tagħmel appuntament, tiġi fl-uffiċini tagħna, importanti li ġib ID card magħha u nimlew id-dettalji tagħha fil-Central Database System 8 feet mal-Awtorità Maltija għall-lob. Fejn din is-Central Database System hija maqsuma mal-casinos, kwinet tal-lob u swali tal-bingo dejjem liċenzjati mal-Awtorità Maltija tal-lob. Know your limit, when the fun stops, stop. Kemm importanti, kemm hu messaġġ qawwi propju dan li qegħdin tellaw hawnhekk fuq l-iskrin tagħna. Kemm importanti li persuna tikkontrolla lilha nnifisha mhux il-logħob jikkontrollak. Aħna bħala fondazzjoni, Angela, maħniex kontra li persuna tmur tilab f'attività rikreazzjonali ta' divertiment dejjem jekk iżomm mal-linja tal-kontroll. Linja tal-kontroll finanzjarja u linja tal-kontroll ta' ħin. Hemmhekk persuna jekk timxi mal-linja tal-kontroll tagħha ma fiha xejn ħażin, kulħadd għandu dritt jilab, kulħadd għandu dritt jieħu pjaċir mit-tfal tagħna għall-adulti u l-anzjani tagħna. L-importanti li jimxu mal-linja tal-kontroll. Kemm nagħmel daqsxejn punt importanti kont qed insemmi il-rikjesti ta' esklużjoni, persuna tista' teskludi lilha nnifisha għal 6 xhur, sena jew perjodu indefinit. Meta qed teskludi ruħha minn xiex? Minn land-based gaming parlors. X'inhu huma daw land-based gaming parlors? Għandek nirrepeti casinos, kwinet tal-lob u swali bingo halls dejjem liċenzjati mal-Awtorità Maltija tal-lob. Imma biex jifmuna telespettaturi tagħna, ġifieri jekk persuna li qed tarana u tkun jiena tħobb tmur fil-bar ta' ma' ġembna u hemmhekk forsi jilagħbu ftit lob tal-azzard, jilagħbu. Di tista' tmur istess tgħidilhom li jekk tidħol biex tilab iwaqfuha ma jżommux qed nifhem sew jiena u tiġi eskluża kif taħdem. L-esklużjoni taħdem għal swali dejjem li tkun liċenzjata mal-Awtorità Maltija tal-lob.
ħwienet bars li ma jkunux liċenzjati mal-Awtorità Maltija tal-Lob, hemmhekk hija kontra l-liġi. Allura kif jagħmel persuna biex jeskludi lilu nnifsu li ma jmurx hemmhekk? Iva, nerġa' nirrepeti, iċemplu fuq il-1777. U ġifieri tieħdu ħsieb intom bħala fondazzjoni? Jagħmlu appuntament mal-istaff tagħna, jiġu f'konfidenzjalità assoluta, ituna d-dettalji, id-dettalji jinqasmu f'Central Database System u din is-Central Database System hemm aċċess għalija għall-casinos mhux il-persuna li vvizzjat irid imuru jgħidilhom tieħdu ħsieb intom bħala fondazzjoni. Iva, imbagħad kif l-vvizzjat immur pereżempju f'kasino partikolari u jippreżenta il-dokument identifikazzjoni, is-Central Database System jirrapporta jixel dawl aħmar u l-persuna ma tkunx tista' tidħol. Sibna li dawn il-rikjesti ta' esklużjoni jaffettwaw tajjeb fil-proċess ta' rkupru tal-persuna. Għandna ħafna kejn minnhom? Iva. Li jiġu għax biex tiġi tippreżenta ruħek u tgħidilhom isma' jiena rrid inkun esklus minn dawn il-postijiet. Trid ikollok il-kuraġġ. Tifhem li inti għandek bżonn għajnuna, għandek problema. U hemmhekk tkun diġà l-bidu tal-fejqan. Ekku, jiġifieri li persuna ħan nirrikonoxxu li persuna iċċemplinna u tkun tiġi biex tatina id-dettalji tagħha huwa pass kbir. Aħna narfu dan u nimxu l-proċess b'sensittività kbira. Imma l-għajnuna qiegħda hemmhekk nerġa' nħeġġeġ lin-nies barra li kull min qed jismani u jarani biex iċemplu 1777 l-għajnuna qiegħda hemmhekk u aħna lesti li nagħtuhilkom. M'għandix dubju. ċemplu anki l-fondazzjoni illa li hemmhekk hemm nies professjonisti importanti ngħidu u l-konfidenzjalità hija 100%. Qegħdin hemmhekk biex jgħinukom. Allura dawn il-persuni li jħossu li għandhom sitwazzjoni li għandhom problema fejn jidħol il-lob tal-azzard, għandkom dawn in-nies li qed isejħulkom, qed jgħidulkom morru ħalli jkunu jistgħu jgħinukom. Kejn, grazzi tal-li kont. Manna naħseb din hija l-aħħar darba illi se niltaqgħu tul din is-sensiela, jalla jkollna ċans illi niltaqgħu nkomplu niddiskutu s-sena d-dieħla jekk Alla jrid. Grazzi ħafna, grazzi. Grazzi. Waqfa qasira ftit tarif pubbliċitarju ta' novella se jkun qiegħed magħna biex